Jina Victoria Sultana, Senior Lecturer fil-Campus tal-MCAS ta' Għawdex. Bħala xogħol tiegħi fl-MCAS huwa xogħol għażiż ħafna lija peress li jiena inħarreġ l-istudenti biex ikunu l-edukaturi tal-futur. Fil-fatt, is-suġġetti tiegħi huma relatati kemm mal-immaniġjar ta' Child Care Center fejn jattendu tfal żgħar u wkoll dwar kif inti tkun edukatriċi ta' tfal iż-żgħar f'klassijiet tal-kinder. Għandi suġġett ukoll li għandhom x'jaqsmu mal-prattika tal-istudenti dak li aħna l-MCAS ngħidulhom placements. Fil-fatt jiena waħda mill-lecturers li mmur fl-iskejjel u nara li l-istudenti fil-qasam tax-xogħol. Praktikalment ikunu qegħdin dak li talmu fil-klassi hawnhekk waqt il-lectures jagħmluh fil-prattika mal-tfal iż-żgħar. L-istudenti li jistgħu japplikaw għal dan il-korsijiet huma dawk l-istudenti li jixtiequ jaħdmu ma' tfal żgħar, studenti li jixtiequ jaħdmu ġa Child Care Center, studenti li jixtiequ jaħdmu bħala kindergarten teachers, etc. Il-korsijiet tagħna huma importanti ħafna peress li qegħdin nippreparaw l-istudenti biex ikunu edukatriċi u edukaturi fi skejjel diversi li għandna f'Malta u Għawdex.